Fer nilqawkom ġewwa l-Kurja tal-Arċisqof, il-post li nbena bl-isem ta' Casa Manresa. Dan il-post ġie mibni f'nofs is-seklu 18 mill-Ġiżwiti biex iservi bħala post tat-talb, propju bħala post fejn il-poplu seta' jiġi u jagħmel esperjenza ta' dawk li fit-tradizzjoni injazzjana jissejħu l-eżerċizzi spiritwali. L-eżerċizzi ġew maħluqa biex jgħinu l-bniedem jiffoka fuq dak lu essenzjali, fuq il-ħajja eterna. U għalhekk il-Ġiżwiti għażlu anke li jżejnu dan il-palazz sabiħ, palazz barokk, tardif, b'opri ta' l-aqwa artisti li ħadmu f'Malta fis-seklu 18. Għażlu mbagħad artist Malti, l-aqwa artist tas-seklu 18 Malti, Francesco Zara, sabiex ipitter għal dan il-post ċiklu tal-passjoni. Sabiex dawk li jiġu hawnhekk jitolbu setgħu jirriflettu pass pass mal-eżerċizzi spiritwali wkoll li b'mod viżiv anke sabiex l-arti tkun tista' tgħinhom fit-talb. Zara ħallilna wkoll numru ta' kwadri li raffiguraw qaddissin meqjuma, mod speċjali f'dak iż-żmien, f'dik l-epoka, qaddissin li varjaw minn dutturi tal-Knisja, minn fondaturi ta' ordnijiet. U għalhekk dan il-post il-Ġiżwiti żejnuh b'dawn l-opri tal-arti. L-intenzjoni tagħhom mhux kien biss li nqedu kwadru fuq ħajt, li nagħmlu mużew, li nagħmlu post sabiħ. Imma kien l-arti hawnhekk issaħħaħ l-għan li għalih dan il-post waqqaf. L-arti sagra li tilħaq l-iskop tagħha, li tgħin lill-bniedem jitlob. U aħna xxurtjati għaliex dawn il-kwadri ħafna minnhom għadhom fuq l-istess ħitan li ġew maħluq għalihom u għadhom possibilità għalina sabiex aħna wkoll nirriflettu permezz tal-ħajja tal-qaddissin, permezz tal-passjoni ta' Sin Ġesu Kristu, permezz tal-eżempju tal-martri, biex aħna wkoll nieqfu għall-mument, nerfgħu qlubna l fuq lejn Alla u nħallu l-arti u żbuħija tagħha twassalna lejn dak li hu verament sabiħ, Alla nnifsu. Sentejn ilu il-kumpanija tagħna ġiet fdata b'dan il-proġett ta' restawru konservazzjoni ta' sensiela ta' 7 kwadri illi juru xeni mill-Passjoni ta' Kristu u daw ġew impittra mill-artist Malti Francesco Zara li huwa meqjus wieħed mill-iktar artisti importanti fix-xena lokali fis-seklu 18. Sissa lestejna ir-restawr ta' 2 minnhom u bħalissa għaddejjin bir-restawr ta' 2 pitturi oħrajn fil-laboratorju tagħna. Dan il-proġett huwa pjuttost sfida lina minħabba diversi ħsarat li ġarbu dawn il-pitturi matul iż-żminijiet. Dawn il-ħsarat deru evidenti ħafna wara t-tindif li għamilna minħabba l-fatt li neħejna ammont kbir ta' ġips u overpaintings minn fuq is-saf tal-pittura. Madankollu maż-żmien l-adeżjoni tal-koll akkawżat deformazzjonijiet tas-saf taż-żeba kif ukoll ħsara bioloġika. Ir-riżultat tal-infestazzjoni severa ta' insetti. Barra minn hekk ġew applikati wkoll diversi saffi ta' ġips fuq quddiem mir-restawratur preċedenti, iżda wkoll anke wara l-kanvas. L-ewwel pass li wettajna kien it-trattament banoxia li hija teknika moderna biex waqqafna l-infestazzjoni tal-insetti. Il-pitturi tnattfu, neħħew l-overpaintings kollha kif ukoll il-ġips. Dan mbagħad aħna permezz ta' dan l-intervent ta' tindif stajna nikxfu il-kulur oriġinali tal-artist Francesco Zara. Il-kulur imbagħad ġi proteġut b'karta Ġappuniża u l-pittura tqelbet fuq il-mejda wiċċha l-isfel fejn stajna nibdew it-trattamenti strutturali. Dawn l-interventi kienu jinkludu l-konsolidazzjoni tal-kanvas oriġinali kif ukoll it-tiswija tat-tiċrit, it-tneħħija ta' deformazzjonijiet ukoll u sar ukoll intervent ta' relining biex inkunu nistgħu nissudaw il-ftittil oriġinali u jkollna anke sapport tajjeb għall-kulur. Il-kulur u l-ftit dak li kien fadal mit-til oriġinali ġew allura supportjati minn tila oħra. Ix-xogħol ta' quddiem kien jinkludi l-mili tat-telf u l-integrazzjoni tas-saf taż-żeba nieqsa. U fl-aħħar nett applikajna 3 saffi ta' varniċ apposta biex nipproteġu l-kulur. Ir-restawr ta' dan il-pitturi mhux biss iservi bħala xhieda tal-impenn bla waqfien kemm għall-Arċidjoċeżi kif ukoll għalina r-restawraturi għall-preservazzjoni tal-arti, iżda wkoll jenfasizza l-importanza li nħarsu lejn il-wirt kulturali tagħna. Waħda mill-pitturi attribwiti lil Francesco Zara
li rrestawrajna riċentament jiena u t-tim tiegħi hija propju l-allegorija tal-ordni illi tiddekora il-kappella ta' San Calcedonio ġewwa Casa Manresa. Is-saf pittoriku kien kollu frammentat, apparti li kien hemm anke xi biċċiet neqsin. Infatti din il-pittura ma setax tinġar mill-ewwel lejn il-laboratorju tagħna li jinsab ġewwa Ħall-Qormi, imma uħud mit-trattamenti kellhom isiru hawnhekk stess. Ġifieri aħna, apparti illi ridna insibu il-postijiet ta' dawn il-frammenti li kien hemm, ridna wkoll intuwa xi tip ta' support. Għalhekk użajna biċċiet ta' karta Ġappuniża biex wara li aħna sibna il-pożizzjonijiet eżatti ta' dawn il-frammenti tas-saf pittoriku għaqadnihom minn fuq bil-karta Ġappuniża, imbagħad tajna żewġ layers oħrajn ta' karta Ġappuniża fuq il-wiċċ kollu tal-pittura biex bekk stajna inġorruha. Mal-wasla ġewwa l-laboratorju tagħna aħna komplejna bit-trattamenti, naddafna l-pittura sewwa minn wara minn dan it-trab ħanejtek li kien ħalla l-Biscuit Beetle, wara li naddafna il-pittura minn wara fejn kien hemm biċċiet nieqsin, dawn reġgħu intlew b'taħlita u tila ġdida u sar ukoll proċess ta' double relining. Imbagħad stajna anke ndawru l-pittura wiċċha l fuq fejn naddafnija minn verniċijiet illi kienu ossidaw u sfaru ħafna, allura l-kuluri oriġinali ma konniex għadna nistgħu napprezzawhom, neħħejna anke ħafna irtokki li kien hemm u bekk kompla joħroġ l-oriġinal. U sintendi fejn kien mitluf aħna rġajna bnejnieh b'metodi tal-konservazzjoni tal-lum il-ġurnata fejn bħal artok użajna sistema ta' puntini. Dots żgħar irqaq illi għalkemm mill-bogħod tidher sħiħa sewwa, il-pittura tidher kompluta, però mill-viċin wieħed jista' jidentifika sewwa fejn kien hemm dawn il-losses, fejn kien hemm dan it-telf. U llum il-ġurnata wieħed jista' igawdi din il-pittura fit-totalità tagħha ġewwa l-kappella ta' San Calcedonio.